Bdiet tard il-ħadd filgħaxija fiċ-ċentru ta' detenzjoni f'Ħal Safi u kompliet matul il-lejl fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, operazzjoni koordinata mill-Pulizija biex l-44 immigrant irregolari li ddaħlu Malta fit-12 ta' Diċembru wara li ġew salvati mill-Forzi Armati jintbagħtu lura pajjiżhom. Il-Ministeru għall-Internu s-Sigurtà qal li fil-jiem ta' qabel 4 persuni oħra ġew irritornati fil-pajjiż tal-oriġinu. 48 persuna li ġew salvati mill-arqa u daħlu f'pajjiżna b'mod irregolari qed jiġu ritornati lejn il-pajjiż tal-oriġinu tagħhom wara biss 17 jum. Stqarrija uffiċjali spjegat li r-ritorn fi żmien qasir tal-immigranti seħħ permezz ta' koordinazzjoni bejn il-Pulizija Maltija u diversi entitajiet u direttorati fih dan il-Ministeru għall-Intern, is-Sigurtà u x-Xogħol u l-Ministeru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu. Il-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Byron Camilleri stqar li dan ix-xogħol iwassal messaġġ ċar mill-awtoritajiet Maltin. Politika tal-immigrazzjoni ġusta, jiġifieri ngħinu l min għandu bżonn, però qiebsa ħafna ma' min jabbuża, ma' min jidħol f'Malta b'mod irregolari meta refuġjat ma kienx. U dan huwa id-deterrent li qed noħolqu. Messaġġ ċar ħafna. Il-mudell ta' traffikanti tal-bnedmin ma jaħdimx. U kien għalhekk propju li dawn in-nies ukoll aċċettaw huma stess li jiġu ritornati b'mod volontarju għaliex jafu u l-messaġġ huwa ċar ħafna x'tip ta' politika tħaddam Malta. Kompla jispjega li l-politika tal-migrazzjoni mħaddma minn Malta tiżgura li dawk li jistħoqilhom protezzjoni bħala refuġjati jingħataw kull għajnuna waqt li dawk li abbużaw mis-sistema u m'għandhomx dritt li jibqgħu Malta jintbagħtu lura pajjiżhom. Il-Ministru Camilleri qal li apparti hekk qed tattakka n-negozju minn traffikanti tal-bnedmin għaliex qed jintwera li persuna ma jaqbiliex tieħu sehem f'din l-attività kriminali. Il-Ministeru għall-Internu s-Sigurtà qal li 81% tal-immigranti irregolari illi waslu f'Malta din is-sena ġew irritornati lejn il-pajjiż tal-oriġinu tagħhom. Irrimarka li dan seħħ fl-istess waqt li l-wasliet qegħdin jibqgħu f'livelli mill-aktar baxxi, riżultat tal-politika mħaddma mill-Gvern li tagħti importanza lid-deterrent u l-prevenzjoni. F'dan l-isfond, il-Ministeru qal li l-wasliet fl-aħħar 5 snin naqsu bi 93% filwaqt li żdied ir-ritorn ta' persuni li ma jikkwalifikawx għall-ażil lejn il-pajjiż tal-oriġinu.